Mela, il-lejla ninsabu għaw biex infakru avveniment importanti ħafna fl-istorja kulturali ta' pajjiżna. Fl-1825, għall-ewwel darba, l-ilsien Malti, il-sin mitħaddet mill-poplu u meqjus bħala djalett imħassar tal-Arbi, sar suġġett ta' studju fl-Università ta' Malta. Illum dan jista' jidher ovvju għax illum il-sienna għandu post naturali fl-ogħla istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Imma fl-1825 dan kien pass rivoluzzjonarju. U biex nifhmu kemm kien importanti, rridu nħarsu lura lejn l-ambjent kulturali u soċjali ta' dak iż-żmien. Fil-fatt, 200 sena ilu, l-Università ta' Malta kienet għadha istituzzjoni ġdida. Kienet istituzzjoni li kienet tirrifletti il-mentalità klassika tal-letterati Maltin. Jiġifieri li t-tagħlim kellu jsir bl-isna meqjusa bħala l-għolja, jiġifieri it-Taljan u l-Latin. Dak iż-żmien, il-Malti kien relevanti biss għal klassijiet il-baxxi, marbut mal-ħajja tagħhom ta' kuljum, tad-dar u tal-għalqa, u mhux bħala mezz adattat għall-edukazzjoni, għall-letteratura, għad-diskors intellettwali jew għal funzjonijiet formali. Dun Salf Kumbo, wieħed mill-professuri tal-Università fis-seklu 17, kiteb li il-maġistrati ngħidu aħna kienu jistħu jitkellmu bil-Malti minn fuq is-sedja tagħhom. Hekk ukoll kif kienu jistħu in-negozjanti jiktbu l-kontijiet bih. F'dan id-dawl, il-fatt li l-Malti kellu jidħol fl-Università kien kważi kontra n-natura tas-soċjetà l-għolja ta' dak iż-żmien. U għaw jidħol il-bniedem li bedel il-kors tal-istorja, Michel Anton Vassalli. Vassalli, żagħżugħ minn Ħażebbuġ, jidher li beda ħajtu bħal ħafna raħlin oħra, mid-dar għall-għalqa u mill-għalqa għad-dar. Imma x-xewqa tiegħu għall-għarfien fetħitlu l-bibien għall-istudju. Meta mar jistudja Ruma, iddeċida li jieħu dawk li kienu l-ewwel passi seri fl-istudji tal-Malti. Beda janalizza l-ilsien li kien jisma' fl-irħula u fl-ibliet. U beda jinduna li il-Malti kien it-tessut li seta' jaqqat il-poplu kollu. Fl-aħħar tas-seklu 18, Vassalli ħareġ l-ewwel grammatika sistematika tal-Malti u ftit wara l-ewwel dizzjonarju. Veru li qablu kien hemm Gianfrancesco Agiuse Soldanis li prova jagħmel dan ix-xogħol, iżda kien Vassalli l-ewwel li jagħmel l-istudju tal-Malti xjenza sħiħa. Xogħlu ma kienx biss deskrittiv, kien proġett nazzjonali. Għax Vassalli kellu viżjoni. Il-Malti kellu jkun l-ilsien li bih il-poplu jifhem lil pajjiżu. Kif kien jgħid, il-poplu ma setax ikun verament ċivili jekk lanqas il-liġijiet tiegħu li dak iż-żmien kienu bit-Taljan ma jifhimhomx. Lejn l-aħħar snin tas-seklu 18, hawnhekk għadna fi żmien il-Kavallieri, Malta kienet għaddejja minn żmien ta' tensjoni politika. Vassalli li kien jemmen fil-libertà tal-poplu u fl-edukazzjoni tiegħu, daħal ukoll fid-dibattiti politiċi tal-epoka, pass li waslu biex ikun arrestat mill-awtoritajiet tal-Ordni ta' San Ġwan u mbagħad eżiljat minn dawk Brittaniċi. Imma is-snin twal ta' eżilju, 20 sena b'kollox, ma qatawlux il-passjoni tiegħu għall-Malti. Meta ritorna Malta, issa b'mara u b'4 wlied, insibuh fil-faqar u fil-marġini tal-akkademja. Il-letterati lokali ta' żmienu wis probabbli injorawh. Imma id-destin daħlu fil-kors ta' żewġ irġiel Ingliżi li kienu jemmnu fil-valur tal-ilsna tal-popli. Reverendu William Jowett, missjonarju protestant
li xtaq it-traduzzjoni tal-iskrittura għall-lista lokali, inkluż il-Malti, u John Hocken Frere, ex-diplomatiku u president tal-Kunsill tal-Università, raġel berf u b'sens kbir tal-ġustizzja lokali. Jowett offra l-vassalli xogħol fuq it-traduzzjoni tal-Bibja bil-Malti. Xogħol delikat, impenjattiv, imma li kien jaqbel perfettament mal-għaxna tiegħu. Iżda kien Frere li għamel il-pass deċisiv meta talab l-Università biex vassalli jibda jgħallem il-Malti fiha. Hawnhekk dawn huma mill-minuti tal-Kunsill tal-Università. U hemmhekk fil-minuti hemm li Frere kien għamel diskors lill-Kunsill tal-Università biex tinfetaħ skola tal-Malti. Ġifieri skola meta ngħidu skola ġifieri Dipartiment tal-Malti. U llum, ġifieri reċentement, sibna dak id-diskors li Frere kien għamel lill-Kunsill. Dan se nkun qed nippubblikah dalwaqt fi ktieb apposta dwar l-ewwel skola tal-Malti fl-Università. Illum li sibna dan id-diskors li Frere kien għamel lill-Kunsill, nafu li dan kien pass xprunat mill-fatt li il-Malti minħabba l-qrubija tiegħu mal-Arbi seta' jgħin biex l-Università ta' Malta issir ċentru ta' studji orjentali tal livell Ewropew, barra li seta' jgħin jiżviluppa l-kummerċ mal-Lvant. Il-Kunsill aċċetta. Xi ħaġa kważi inkredibbli meta kif rajna il-kultura dominanti kienet totalment kontra l-Malti. Frere saħansitra ħallas is-salarju ta' vassalli minn butu għax il-gvern ma kellux fondi għal karigi ġodda fl-Università. Fl-1925 allura beda dan il-kors. Donnu beda u żvolġa fis-silenzju għax mhux elenkat aktar fid-dokumenti uffiċjali li sibna. Nafu li sar minħabba abbozz ta' avviż li sibnieh fil-karti privati tas-segretarju tal-Kunsill tal-Università ta' dak iż-żmien, il-kanonku Fortunato Panzavecchia. U dawn jinsabu fl-arkivju tal-Katedral ta' Malta l-Imdina. Ġifieri dak huwa l-abbozz tal-avviż li kien iħabbar il-ftuħ ta' din l-iskola. Imma dak qiegħed fil-karti privati kif edna ta' Panzavecchia, mhux fil-karti uffiċjali tal-Università. Konferma oħra li sar dan il-kors hija dik li sabha l-professur Franz Ċappara fit-tra tar-Reverendu Jowett, mibgħu tal-isħabu f'Londra u li fiha kien irrefera għal kors. Imma x'għallem vassalli f'dan il-kors? Ir-risposta tinsab fit-tieni grammatika tiegħu, dik tal-1827. Għax skont Jowett ukoll din kienet mibnija fuq il-lezzjonijiet li vassalli kien ta' fl-Università. U minn dak li hemm fil-grammatika, allura nistgħu nobsru li fil-kors tiegħu vassalli ta' lezzjonijiet fuq, ngħidu aħna, l-alfabet tal-Malti. Li dak iż-żmien kien għadu mhux standardizzat. Dik kienet problema għal seklu sħiħ, tista' tgħid mbagħad sa twaqqif tal-Akkademja tal-Malti, fuq liema alfabet kienu sa jibdew jużaw bil-Malti. Anki vassalli stess dak huwa it-tielet alfabet tiegħu. Jiġifieri b'kollox kien ħareġ 3 alfabetti, dak kien l-aħħar alfabet tiegħu. U kif qegħdin taraw hemmhekk għamilthom bl-aħmarien, dawk kienu it-tri strambi, kienu jiddibattu ħafna fuq xi tri ħajintaslu. Se tgħallem ukoll il-pronunzja korretta tal-Malti. Li fi żmien li qed insemmu xi ħsejjes mill-Arbi kienu qed jintilfu minn fomm il-Maltin. Hawnhekk jiena għamilt 2 sewwa għandek dik nidula ir-Rħajn u jispjegalek hemmhekk mill-grammatika kif kont tħossa, kif kont tippronunzja, jgħidlek kważi keexxa dalla gola kważi gargarizzantu, isek qed tiggargarizza. U l-oħra hija ta' Bormla biex niftehmu tal-Kottonera, bħal meta jgħidu kalbi. Jgħidlek
bħal grido della cornacchia, ċawla. Il-morfoloġija tal-Malti ukoll importanti li skont vassalli kellha tinbena skont l-erq. U l-użu tal-Malti safi jiġifieri l-użu mill-inqas ta' kliem Taljan fil-Malti. Fil-fatt kiteb illi kien min juża Taljan għal xejn b'xejn kien frott ta' kapriċċ, kien kapriċċuż. Ħarsa lura lejn l-avviż tal-kors, jiġifieri dak li kien abbozza Panza Vekja, ħanerġa' mmur lura hawnhekk qed nagħmel close-up tiegħu, twassalna biex nifhmu li fil-lezzjonijiet tiegħu Vassalli tkellem ukoll fuq it-teorija li hu kien iħaddan. Jiġifieri li l-Malti kien fdal tal-Puniku, mhux tal-Arbi. Fil-fattu qed jgħidlek hemmhekk jien għamilta bil-Malti biex tinftija maħjar fdal prestiġjuż il-Malti tal-sin kbir mitkellem mill-avversarji qalbina ta' Ruma tal-Qedem li kienu l-Puniċi. Ġifieri qed jirreferi għal-Malti bħala l-Puniku, fdal tal-Puniku. Aktarx għamel hekk biex ikompli jenfasizza l-prestiġju tal-Malti mill-qedem tiegħu. Għax minn dak li kiteb naraw li Vassalli mhux biss rid jikkura lil sin Malti, iżda li jħejji poplu biex jara li sin tiegħu jola minn mezz ta' komunikazzjoni bażika bejn il-kampanjoli għal livell ta' għodda ta' għarfien. Illum nafu ħafna fuq dan il-kors. Saħansitra li kien beda fit-2 ta' April tal-1825 u l-elezzjonijiet kienu jingħataw minn Vassalli kull nhar ta' Tnejn, l-Erba' u l-Ġimgħa mis-7 sa 8 ta' filgħodu. Nerġgħu mmorru lura għal dak l-avviż, l-abbozz li għad fil-karti ta' Panza Vekja u hemmhekk qed jgħidlek il-ġranet u l-ħinijiet ukoll li kien jingħata. Fil-fatt reċentement sibt kart oħra fil-karti privati ta' Panza Vekja, dejjem li kien is-segretarju tal-Kunsil, hija tavola orarja dik sewwa it-timetable. Sewwa ġifieri hemmhekk għandek minn filgħodu is-suġġetti kollha li kienu jitalmu sa filgħaxija l-Università. U l-Malti jidher hemmhekk fejn immarkajtu bl-aħmar mis-7 sa 8 ta' filgħodu. Kien hemm suġġetti oħrajn li kienu jintalmu dak il-ħin ukoll. Xorta waħda minkejja dan kollu għad għandna bosta mistoqsijiet li għadna ma nistgħux inwieġbu fuq dan il-kors. Bħal ngħidu waħda min kienu l-istudenti tiegħu. Għalkemm għandna ħiel li seta' kien wieħed minnhom kien Panza Vekja stess. U Francesco Vella kien kittib ieħor tal-Malti u li kienu kitbu grammatika tal-Malti wkoll. Ma nafux ukoll kemm dan għaddej dan il-kors, ma nafux id-data eżatta. Għaliex wara Vassalli l-Malti ma tkomplix jintallem fl-Università. Mistoqsijiet intriganti li jkomplu jqanqluna għal aktar riċerka fuq dan il-kors. Għax il-kors ta' Vassalli għall-ewwel darba poġġa l-Malti fuq livell li qabel qatt ma kellu. Bis-saħħa tiegħu beda jinkiteb kapitlu ġdid. Id-diskussjoni dwar il-Malti fuq sma aktar formali, inklużi f'ambjenti akkademiċi. X'nitalmu minn dan illum? Illum aħna drajna il-fatt li l-Malti hu il-sien nazzjonali u uffiċjali. Il-sien li jintuża fl-iskejjel, fl-istituzzjonijiet governattivi, fil-qasam legali, fix-xandir, fil-letteratura u f'ċerti korsijiet fl-università. Imma dan ma ġiex mix-xejn. Kien frott ta' viżjoni, imma wkoll ta' kontroversji. Fuq kollox tampen profond minn nisa u riġiel li jemnu fil-valur tal-sienna. Sinjuri, fost dawn Vassalli jibqa' l-figura ewlenija. Għax flimkien ma' kittiba oħra li ġew warajh, huwa kien l-ewwel li ta' spinta biex l-sin tal-poplu isir l-sin tal-kultura, tal-erf u tal-aqda nazzjonali. Grazzi ħafna.